Fl-aħħar sigħat, 3 anzjani laqgħu l-appelli riċenti tal-Pulizija u marru jagħmlu rapport li sfaw vittmi ta' serq. Dan feku ta' każ fl-aħħar jiem li ra persuna titressaq il-qorti b'akkużi ta' numru ta' serqiet fosthom fuq anzjani. L-ispettur mit-taqsima ta' reati violenti, Lajden Zamit, spjega x'jinvolvu l-investigazzjonijiet f'każijiet fejn persuni jabbużaw mill-vulnerabilità tal-anzjani. Pulizija meta ġiġi għafżada b'dawn il-każijiet, mill-ewwel tibda l-investigazzjoni tagħha l-ewwel net biex tkellem il-vittma. Hemmhekk nibdew nieħdu l-informazzjoni mingħand il-vittma, ħafna drabi tkun kif kien l-inċident, x'intqal bejniethom u l-mod anki kif seħ l-inċident anke meta daħal ġoddar jekk l-inċident daħal ġoddar. L-ispettur spjega kif ħafna minn dan is-serq ikun tal-mument meta xi ħadd li jkollu bżonn il-flus, ħafna drabi biex jissostanzja l-vizzju tad-droga, jara xi anzjani weħidhom u jisraqilhom oġġetti ta' valur. Madankollu il-Pulizija ma teskludix li f'ċertu każijiet dak li jkun ikun ġabar xi informazzjoni fuq l-anzjani minn qabel. Rigward serq minn residenzi jista' jkun li dan tkun ġabar informazzjoni billi tkellem mal-vittma f'xi sigħat qabel, xi ġranet qabel, forsi sema l-vittma titkellem f'xi ħwienet, ħafna drabi ikunu qed jiftħu qalbhom l-anzjana qed tgħid li ħassajjar eżempju, ħansajjar waħdi, hemmhekk jista' jkun qiegħed preżenti u jkun ġabar dik l-informazzjoni. Fost l-aktar każijiet komuni hemm ta' nies li ta' parsi jkunu qed ibigħu il-biljetti, oħrajn jiġbru għal missjoni, ikun hemm nies jagħmluha ta' ħaddiema mid-Dipartiment tas-Saħħa, oħrajn ta' parsi pustiera u saħansitra anki uffiċjali tal-korp. L-ispettur appella biex l-anzjani ma jafdaw lil ħadd u speċjalment ma jħallu lil ħadd jidħol f'darhom bla invit. Jekk dan qed joffri li servizz ta' biljetti qed ibih li biljetti ibih li xi oġġett ieħor. Sakemm jiena mort inġib il-flus għax ħafna drabi inti meta ftaħt il-bib m'għandekx il-flus fuqek, ma nafdax il-bib miftuħ għax hemmhekk ħafna drabi hemmhekk huwa l-mument li dan jieħu l-okkażjoni seraq u telaqlem u ma rajtux iktar. Il-maġġoranza tal-vittmi jibżgħu jirrapportaw u f'ċertu każijiet l-ammont misruq ikun żgħir u allura dak li jkun ma jħoss li għandu jagħmel rapport. U x'inhu il-każ, l-ispettur appella biex dejjem isir rapport. Anzjani li jisfaw vittmi ta' dawn il-każijiet għandhom jagħmlu rapport mal-pulizija fl-eqreb għassa, jistgħu wkoll iċemplu il-119 u hemmhekk isiru l-arranġamenti biex isir dak ir-rapport għaliex għax hemmhekk ikun qed tgħin il-pulizija biex iwaqfu anki li dan ir-rejat ikompli. Ħafna drabi dan ikun rejat kontinwu ta' kuljum, il-bniedem ikun qed jagħmel reat waħda wara l-oħra, għalhekk inti bir-rapport tiegħek forsi inti ma ffettwatekx daqshekk ħażin, forsi ma nkunu qed inwaqfu li ikollna iktar vittmi fil-futur.